Qed tinbet kultura fejn jittieħdu ritratti jew filmati ta' xi azzjoni perikoluża minflok ma jkunu informati l-awtoritajiet konċernati biex tkun salvata l-ħajja ta' individwu. Minflok qed tingħata aktar priorità li r-ritratti jew il-filmati ikunu mxandra fuq il-midja soċjali. Din iċ-ċanfira waslet mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fil-post tax-xogħol l-OHSA fit-tweġiba għal numru ta' mistoqsijiet mibgħuta minn Net News. L-Awtorità qalet li ma ridix tidħol fil-mertu tal-każ partikolari li seħħ fl-aħħar jiem f'taslima minħabba li għadha għaddejja l-inkjesta maġisterjali. Għaldaqstant l-OHSA ma wiġbitx lanqas jekk kienx hemm żviluppi fl-investigazzjonijiet dwar il-każ. Min-naħa l-oħra l-mistoqsija dwar ir-responsabiltajiet f'każi bħal dawn, l-OHSA appellat biex kulħadd josserva r-regolamenti kemm il-klient kif ukoll il-kuntrattur, is-supervisor tal-proġett, is-self-employed u anke l-ħaddiem. Dwar l-użu tal-pont li wieħed mill-fatturi komuni għal-inċidenti f'siti tal-kostruzzjoni, l-OHSA qalet li għalkemm l-użu tal-pont mhux rakkomandat, wieħed għandu jużah biss meta ma jkunx jista' jaħdem b'metodi aħjar. Elenkat ukoll il-kriterji li bihom ikun jista' jintuża il-pont fosthom li l-apparat kollu jkun f'kundizzjoni tajba u jiflaħ għal dak il-għan kif ukoll li dawn ikunu spezzjonati qabel jintrama minn persuna kompetenti. L-OHSA qalet ukoll li l-pont għandu jkun ankrat sew ma' postijiet sodi u adattati.